Inawgurati 4 vannijiet elettriċi ġodda li se jingħaqdu mal-flotta ta' Silver Tea li hu servizz ta' trasport b'xejn għall-anzjani fil-komunità. Il-vanijiet ġodda nxtraw b'investiment ta' 200,000 euro. Il-vetturi ġodda huma kompletament elettriċi skont l-Istrateġija Nazzjonali ta' dekarbonizzazzjoni u l-impenn favur l-ambjent. Il-vetturi ġodda jnaqsu l-emissjonijiet, jagħtu kontribut lejn arja aktar nadifa fil-komunitajiet u joperaw b'livell baxx ta' storbju. Mill-bidu ta' din is-sena sa' wissu li għadda saru 44,800 vjaġġ. Is-servizz ta' Silver Tea ilu jopera mill-2019. Sena l-oħra biss saru b'kollox 57,527 vjaġġ li minnhom ibbenefikaw 2,822 anzjan u anzjana. Fl-inaugurazzjoni tal-vanijiet elettriċi ġodda l-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità, Steve Aġus, fissru dan is-servizz bħala kruċjali biex l-anzjani jibqgħu jgħixu b'mod attiv u indipendenti fil-komunità. Tal-istess femma s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Renzo Di Gabriele, qal li dan is-servizz se jkompli jsaħħaħ biex jilħaq aktar anzjani f'Malta u Għawdex. Servizz li joffri trasport lill-anzjani fil-lokalitajiet u anka fil-reġun li jkunu jgħixu fihom għal qadijiet tagħhom biex imorru qudies, biex ikunu jistgħu jmorru anka fi kliniċi, servizz li kien importanti ħafna biex inżommu l-anzjani fil-komunità. Dan huwa servizz b'xejn li jingħata mit-2 sal-ġimgħa mill-7 ta' filgħodu sa 2:30 sa warnofsinhar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġus Galea qal li dan l-investiment mhux biss pass lejn trasport iktar modernu komdu għall-anzjani, iżda wkoll kontribuzzjoni konkreta għall viżjoni nazzjonali ta' sostenibilità u għad-dritt ta' kulħadd għal mobilità dinjituża u sigura. Tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb dan is-servizz sabiex jilħaq aktar anzjani. L-anzjani li jixtiequ jagħmlu użu minn dan is-servizz jistgħu jagħmlu dan billi jċemplu mill-inqas 3 qabel fuq 22 78 8900.